tal-edukaturi. Bħal kull ħadd ieħor għandu jkollok trade union b'saħħitha li tirrappreżenta iva ngħidha taħ l-interessi tiegħek u l-interessi esklusivi tiegħek. Mela inti għax inti edukatur jew inti bniedem professjonali m'għandux ikollok body għaqda li tara biss l-interessi tiegħek. Jisfortunatament dina rajt illi kien hemm dan ix-xenarju kien evolva li hemm fil-waqt illi forsi l-Union l-oħra fit-twaqqif tagħha u kellha ħafna milestones u rridu ngħiduhom u għamlet ħafna achievements li kienet cutting edge u ma kienx tibża fil-passat li tieħu ċertu pożizzjoni. Illum ħadet approach li huwa iva jien ngħidu hija approach management union. Issa l-edukaturi illum għandhom l-għażla fejn imorru. Jekk irridu ximorru ma' union partikolari jew ma' union oħra, mal-union ta'kom bil-UPE, dik hemm mbagħad sta għalihom. Imma il-fatt sta illi hija xi ħaġa li tara, hija xi ħaġa li tħossha bidejk.